Il-gvern ħabbar unieda l-iskema ta' għajnuna finanzjarja dawk il-ġenituri bit-tfal taħt is-16-il sena u li kellhom jiqfu mix-xogħol blief mingħajr ħlas biex jieħdu ħsieb uliedhom minħabba l-eluqta l-iskejjel. Din l-iskema hija applikabbli għal ġenituri ta' tfal taħt is-16-il sena f'koppja miż-żewġa, f'unjoni ċivili jew f'koabitazzjoni fejn iż-żewġ membri tal-koppja jaħdmu. L-iskema tgħid ukoll għal ġenitur waħdu li jaħdem full-time jew part-time fis-settur privat ma jistax jaħdem dar ma jistax imura x-xogħol biex joħseb it-tfal f'xi perjodu bejn il-15 ta' Marzu u l-11 ta' April ikun fuq leave bla ħlas u minħadmu ma jkunx qed jirċiev il-wage supplement għalih. Fil-każ ta' koppja fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu u t-tnejn ma jistgħux jaħdmu mid-dar, il-benefiċċju jitħallas lil wieħed jew waħda miż-żewġ ġenituri. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies, is-Segretarju Permanenti fiħdan il-Ministeru għall-Familja Mark Musu spjega kif se jkunu mqas mal-ħlasijiet għal dan il-benefiċċju li wkoll se jħares id-drittijiet għal pensjoni kontributorja. Jitħallas il-benefiċċju kull ġimgħa li jfisser allura li fil-każ ta' full-time il-benefiċċju huwa ta' 166 euro u 15 ċentesmu fil-ġimgħa, waqt li fil-każ ta' part-time huwa ta' 103 euro u 85 ċentesmu fil-ġimgħa. Waqt il-ħlas tal-benefiċċju, il-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali tkun imħallsa wkoll. Intant, ir-rata ta' Children's Allowance imħallsa tista' tiġi aġġustata skont id-dħul il-ġdid u tista' tiżdied skont il-każ u minn għandu dritt għall-in-work benefit u tapering tal-benefiċċji jibqa' jirċifih bla waqfin u mingħajr tnaqqis. Il-Ministru għall-Familja Michael Falzon qal li din l-iskema se tiskura li ħadd ma jitlef xogħlu. Inna ngħidu li aħna nemmnu li making work pay għandna kemm stajna biex ninċentivaw in-nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol. U għawek minn barra l-għajnuna finanzjarja naħseb kolli li jidin naraw illi dik l-għajnuna biex niedem jibqa fid-dinja tax-xogħol qiegħda tingħata wkoll. Minħati jew il-Ministru għall-Finanzi u xogħol Clyde Caruana spjega kif is-sena l-oħra mill-miżura kienu qed igawdu 4,500 ruħ b'nefqa ta' 3,500 euro. Matul l-aħħar snin l-ekonomija tagħna kibret, xogħol ta' dan kollu, l-frott ta' dan kollu kien grazzi għal ħaddiema Maltin u Awċin, issa ninsabu f'mument fejn il-gvern irid iwiesen l-istess ħaddiema Maltin u Awċin. Il-pagament se jibda jitħallas dirett fil-kont bankarju tal-applikant kull ġimgħa u din l-iskema japplikabbli mill-15 ta' Marzu sal-11 ta' April li ġej. Madankollu dan il-perjodu jista' jkun estiż jekk ikun meħtieġ. L-applikazzjoni għall-benefiċċju tinsab online fis-siti socialsecurity.com.mt u familja.gov.mt.